Mela nistedinkom tisimgħu Salm 14. L-Apostlu Pawlu f'waħda mill-prietki tiegħu qal ċaru tont illi Alla ma ħallix li nnifsu mingħajr xhieda. Alla wera li nnifsu. Alla nistgħu nkunu konvintismi illi mhux biss jeżisti imma għandu interess speċjali fina. Salm 19 jitkellem dwar din ix-xhieda. Illi Alla jurina li nnifsu fil-ħolqien, fil-Bibja mqazza u fil-kuxjenza tagħna. Isimgħuh. Ġimiel ta' Salm. Għad-direttur tal-kor Salm ta' David. Ismewiet qed jiddikjaraw il-glorja ta' Alla u l-firxa tagħhom qed tipproklama x-xogħol ta' idu. Jum lil jum iferra d-diskors u lejl lil-lejl jikxef it-tarif. M'hemm ebda diskors u lanqas kliem leħinhom ma jinstemax. Il-linja tagħhom ħarġet matul l-art kollha u t-tlissin tagħhom satar fid-dinja. Fihom poġġa tinda għax-xemx li bħala rus ħireġ minn kamartu u tifraħ bħal raġel b'saħħtu biex jiġri l-korsa tiegħu. Tluħa u minn tarf wieħed ta' smewiet u d-dawran tagħha sat-tarf ieħor tagħhom u m'hemm xejn moħbi bis-sħana tagħha. Issa x-xhieda talla fl-Iskrittura Mazza. Il-liġi tas-sit hi perfetta, tikkonverti r-ruħ. It-testimonjanza tas-sit żgura tagħmel għaref lis-sempliċi. Il-preċetti tas-sit huma sewwa, iferħu l-qalb. Il-kmandament tas-sit huwa pur idawwa l-għajnejn. Il-biża tas-sit hu nadif u jibqa' għal dejjem. Il-ġudizzji tas-sit huma veri, huma ġusti l-koll. Ta' min jixtieqhom aktar mid-deb, imqar aktar minn ħafna deb fin. Oħla wkoll mill-għasel u l-qtar tax-xhieda. Aktar minn hekk bihom li l-sir tiegħek huwa mwissi. Fiż-żama tagħhom hemm premju kbir. Issa x-xhieda talla fil-kuxjenza tagħna. Min kapaċi jifhem l-erruri tiegħu jew l-isbalji tiegħu? Naddafni minn difetti moħbija. Żomm lura wkoll il-sir tiegħek minn dnubiet ta' preżunzjoni tal-jom x'jaħkmuni. Imbagħad se nkun bl-ħtija u se nkun imnaddaf minn trasgressjoni jew minn dnub kbir. Ħalli l-kliem ta' fommi u l-meditazzjoni ta' qalbi jkunu aċċettabbli fil-vista tiegħek osit, blata tiegħi u ħellies tiegħi. Amen. Alla jesibixxi jew juri l-glorja u l-eċċellenza tiegħu fil-ħolqien. Dik hija r-rivelazzjoni ġenerali li Alla wera li nnifsu lil kulħadd, lil bnedmin kollha, f'kull kontinent, f'kull żmien, kulħadd jista' jkun jaf mingħajr dubju illi hemm Alla suprem u omnipotenti. Alla kellimna wkoll fil-Bibja mqazza. Dik hija rivelazzjoni speċjali tiegħu mogħtija lil ħafna nies, però mhux lil kulħadd, għal bniedem ta' fidi li għandu qalbu mġedda mill-Ispiritu Santu, dak kollu huwa ovvju, għal ħafna nies mhuwiex. Illum il-ġurnata nsibu nies li vilment u b'tostaġni jgħidu Alla ma jeżistix. Dik hija finzjoni tal-moħħ, hija immaġinazzjoni. Frattant, irridu naffermaw li Alla ma ħallix li nnifsu mingħajr xhieda. David f'dan is-salm hekk importanti jara l-ħidma ta' kif ukoll il-qawwa u l-erf tiegħu u t-tiba tiegħu. Mifrux għall-koll u jiddu fix-xogħol tal-ħolqien, l-univers, il-kosmos, sejjaħlu l-trid. Fil-bidu Alla ħalaq is-smewt u l-art, b'tal-mod u manjera llum il-ġurnata li ngħixu f'din id-dinja, nistgħu nħarsu madwarna fuqna warajna u naraw naslu għad il-konklużjoni loġika, konklużjoni raġunata, illi la darba l-univers xaħat tagħmlu. U dan ix-xaħat huwa Alla. Da salm huwa kontemplazzjoni ħelwa tal-fatt illi Alla urjena li nnifsu lil bnedmin kollha ma b'mod partikolari lil poplu tiegħu. Xi grazzja tremenda jadin u xvera li Alla oġbu jarrafna nnifsu minkejja l-fatt
li għana ħatnija kontriħ u tbedna minnu. Bid-dnub tagħna, ġifieri apposta ma bdejniex, xorta Alla joqrob lejna u jarrafna lu nnifsu. Alla ħad l-inizjattiva li għadha sal-lum l-eżistenza, is-seta, l-erf, il-ġmiel u l-benevolenza tiegħu ġifieri t-tjieba tiegħu narawhom kontinwament fin-natura ta' madwarna. David hekk iddikjara. Is-smewiet qed jiddikjaraw il-glorja t'Alla. U l-firxa tagħhom qed tipproklama x-xogħol ta' idu. Il-kwiekeb, ix-xemx, il-qamar, il-pjaneti, kif ukoll il-muntanji, l-ibra, id-dinja tagħna, dan huwa kollu emilu. David trabba bħala raj tan-naġġ ta' missieru u faċilment dana kien ikollu joqgħod bil-lejl taħt sema kwiekeb u jikkontempla s-smewiet u jekk kellu vista tajba seta' jgħod bajnejh mingħajr tromba jew teleskopju, dak iż-żmien ma kinux jeżistu, madwar 6,000 kewba. Wow! 6,000 kewba mifruxin fil-firmament tas-sema. Illum l-astronomija ġifieri l-istudju tas-smewiet tal-kwiekeb xem fl-ispazju, xem fl-univers. Illum jgħinna aktar biex nilmħu, anzi, biex nkunu żguri mill-omnipotenza ta' Alla l-imbierek li aħna sejħulu missierna. Hawnhekk issa lift id-dinja jiena ħatta mill-menat it-tfal. D-dinja tagħna. Jekk ikollok iddur dawra magħha mal-dak li aħna jduru l-ekwatur, id-dum miexi 40,000 kilometru. 40,000 kilometru. Però ma xemx, id-dinja tagħna ddur ma xemx, imma anke hemm pjaneti oħra. L-ikbar pjaneta li ddur ma xemx hija Jupiter. Jupiter hija kif ikollok iddur magħha 440,000. Immaġinaw dak kemm hija ikbar, hija ġiganta għalfejn id-dinja tagħna. Hija ġiganta din il-pjaneta Jupiter. Però x-xemx imbagħad biex iddur dawra magħha 4.38 miljun kilometru. 4.38 miljun kilometru. U hemm kwiekeb iżgħar mix-xemx u ikbar mix-xemx. L-ikbar waħda li sissa skoprew semmewa UY Scuti. X'isem dak u kemm ħelu? UY Scuti. Mela jekk ix-xemx biex iddur magħha 4.38 miljun kilometru, din hija 7.5 biljun kilometru. 7.5 biljun kilometru, għas biss nimmaġinaw. Din il-ballun tan-nar vera li jeżisti hemmhekk. U kemm hemm kwiekeb? David seta' jgħod 6,000. Illum ikkalkulat illi hemm 100 biljun kewba f'10,000 biljun galassja. X'inhi galassja? Galassja hija familja ta' kwiekeb. Il-kwiekeb l-spiral galaxies, kif inhuma kif Alla firrixhom fis-smewiet. Mela, hemm 10,000 biljun galassja. U f'kull galassja hemm 100 biljun kewba. Ġieli kontu billejl taraw isa daħna għaddejja min-naħa l-oħra tal-orizzont. Dik hija il-Milky Way, il-galassja li fiha mix-xemx u allura hija d-dinja tagħna. Naraw hekk kbira hija ovvjament qegħdin fiha. Bl-Ingliż bil-Malti ngħidulha t-Triq ta' Sant'Anna. Dik fiha 100 biljun kewba bejn wieħed u ieħor. Ma nix nkunu eżatti. Issa dawn huma l-għad ta' kwiekeb illi naf bihom. Żgur u kulħadd huwa konvint li hemm ħafna aktar kwiekeb illi aħna m'għandniex idea tagħhom. Frattant il-Bibja tgħid fis-Salmi li Alla jgħod il-kwiekeb kollha tiegħhom u jagħtihom ismijietom. Issa din il-ġganta ta' kewba semmewa UY Scuti. Min jaf l-isem li ta' Alla x'inhu? Vera? Dan huwa x-xogħol ta' jdejh
David qed jgħid hawnhekk illi l-smewiet jiddikjaraw il-glorja t'Alla, il-grandizza t'Alla, il-kobor t'Alla. Il-firxa tagħhom qed tipproklama x-xogħol ta' jdejh. Naru lejl in-natura ta' madwarna tipproklama is-sinfonija sikta. In-natura ma titkellimx. La safar ibesbsu u hemm tħaxwix ta' siġar, però m'hemmx lingwa kif nitkellmu aħna kif nikkomuna. U frattant għalkemm huma sikta, il-qama ma jitkellimx pereżempju. Imma qed jagħti xhieda, vera? Jum lil-jum iferra d-diskors u lejl lil-lejl jikxef it-tarif bil-mod tagħhom qed jikkomunikaw messaġġ lilna illi dawn huma l-emejjel t'Alla. M'hemm ebda diskors u lanqas kliem leħinhom ma jinstamax, frattant il-linja tagħhom ħarġet matul l-art kollha u t-tlissin tagħhom satar fid-dinja. Ma sawx naħarbu din ix-xhieda, din testimonjanza sabiħa li Alla ta' dwaru nnifsu il-ħolqien huwa voċiferu għalkemm mutu, però qiegħed iwerzaq illi hemm Alla u qed jgħaddi dal-messaġġ kontinwu avolja mhux bleħen litteru bħal tagħna. U hija komunikazzjoni universali. Jekk tmur fin-Nord Pole ħajkollok l-istess riżultat. Jekk tmur fit-tropiċi ħajkollok l-istess riżultat. Din it-testimonjanza t'Alla tasal kullumkien. Tasal kullumkien. Huwa iblaħ mi jirrifjuta illi hemm Alla. Il-preżenza tiegħu u l-eżistenza tiegħu hija tant isa fina. Irridu bil-fors nikkonkludu hekk. Hemm ħafna argumenti, pereżempju l-argument kosmoloġiku jurina kif l-eżistenza tal-univers tfisser li hemm Alla ħallih. L-univers minn x'imkien ġie. Jekk nara pittura jiena li għandi miżura ċkejkna tal-intelligenza, ħanasal konklużjoni dik il-pittura pittira xi ħadd. Issa hux Van Gogh, jew hux Rembrandt, jew x'tifel tal-iskola, pittira xi ħadd. Jekk jiena ninserta qiegħed fil-barakka ta' fuq u ngħaddi ma' quddiem dik l-iskultura ħelwa, Lev Gavroche, tliet titfal jidhru foqra u mqarbin ukoll, qegħdin mqabbdin f'xulxin, u ngħid għara tagħmel sensek ngħid dal-metall ma nafx x'inhux bronz jew x'inhu. Dal-metall b'kombinazzjoni f'forma li nnifsu biex issa qed nara tliet figuri ta' tfal qudiemi. Le, ngħid hemm skultur. U jekk ninvestiga aktar, insir naf l-iskultur kien jismu Antonio Shortino. Xi ħaġa ffurmata dejjem ngħidu illi jagħmilha xi ħadd. Għabek għandna bennej fostna? Jekk wara li jibni binja vera bil-knaten u s-soqfa tal-konkrit u bix-xibka u kollox, imma mbagħad immur fl-aħħar ngħid dil-binja ġie ta' kombinazzjoni. Jieħu għalih u jkollu raġun. Xi ħaġa li teżisti. Hemm xi ħadd li jagħmilha, anke l-Bibja jekk tirraġuna. Ebrej 3 vers 4 għax kull dari mibnija minn xi ħadd. Imma dak li bena kollox hu Alla. Din hija l-loġika tagħna. Kulħadd hekk jirraġuna. Hija xi ħaġa fina nfusna illi naslu biex ngħidu isma' jekk hemm xi ħaġa, xi ħadd tagħmilha. Ma tagħmel sens illi nirraġunaw hekk f'kull ħaġa siġġu kien hemm manifattur fil-fabbrika li ħadmu dak is-siġġu. Imma mbagħad naslu għall-univers, mnejn ġie l-univers? Ġie mix-xejn. B'kombinazzjoni ma tagħmel sens. Mela inti f'kull ħaġa oħra xi ħadd tagħmilha dik il-ħaġa. U issa l-univers ġie hekk ma tagħmel sens. Dak huwa l-argument kosmoloġiku per hemm ukoll l-argument teleoloġiku. Jiġifieri fl-univers madwarna kullimkien naraw disinn, naraw intelligenza, naraw tfassila isa għandek tappezzeria maquda flimkien illi flimkien kollox jarmonizza u jagħmel sens. L-argument teleoloġiku, jiġifieri xi ħadd għaref u intelligenti għamel l-univers. Salm 94 jgħid iddixxernu intom bla sens fost in-nies u meta jabħanan se jkollkom id-den, meta se jkollkom l-intelligenza tgħidilhom. Min ħawel il-widna, ewwelha ma jismax.
U min forma line ewwel ma jarax. Vera? Meta naraw line illi hija meraviglia. Kif taħdem vera? Jew il-widna, kif tisma', kif nisimgħu. Kollox ikkomunikat mal-moħħ, vera? U allura mbagħad nirraġunaw li Alla mhux hemm, jew Alla, le min għamel il-widna, min forma line ewwel ma jarax. Id-dinja tagħna għandha atmosfera preċiża ta' gassijiet. Dan nifs li qed nieħdu li mingħajr ma ngħixux. Gassijiet preċiżi. Hemm l-idroġenu u elementi oħra, imma t-taħlita hija preċiża. Preċiża. Jekk tkun differenti, immutu f'qasir żmien. Il-gravità tad-dinja, l-ġibda tad-dinja leha hija preċiża. Jekk hija inqas minn hekk nibdew niflowtjaw fl-arja. Jekk hija gravità qawwija nibdew biex nimxu nkaxkru saqajna għax ma nkunx nistgħu nimxu. Hija preċiża biex il-bniedem jgħix fuqha. X'kombinazzjoni hux. Id-distanza tad-dinja mix-xemx hija preċiża. 93 miljun mil. Jekk tkun inqas nibdew nsiru bħal hamburger tal-barbecue. Jekk tkun iżet il-bogħod id-dinja nibdew nsiru bħal granita tas-sajf. Le. Kollox bil-preċiż. Hemm ekosistema, jekk aħna naraw naħla jew żunżana naħarbu minnha vera, imma tafu li mingħajr dawk l-insetti l-ħajja fid-dinja ma tkunx possibbli. Għax idakru s-siġar. Vera kollox preċiż, kollox preċiż. It-teorija tal-evoluzzjoni ma tagħmel sens. Għaliex din l-ekosistema bil-fors ġiet f'daqqa operattiva minn Alla intelligenti li anke għamel il-qamar mingħajr il-qamar id-dinja ma sostnix ħajja fuqha il-qamar iżomm l-oċeani mingħajr ma jsiru il-maqiegħed, vera? Il-ħxejjex, l-ilma apposta għall-eżistenza tal-bniedem fuq l-art. Kollha perfettament akkoljenti għal-ħajja. Di bħal meta jiena nara kamera tar-ritratti. Għandha lenti, għandha shutter, għandha ħafna komponenti maquda flimkien, tajjeb, jiena ħan nikkonkludi mela illi il-manifattur għadda l-partijiet b'intelligenza, tajjeb, biskop sabiex jinġibdu ritratti. L-univers ta' madwarna jittikjara il-glorja tagħna. L-argument ukoll antropoloġiku ħares lejn bniedem ieħor tara x'meravilja. Bniedem ieħor ta' ġenbek. X'meravilja, vera? Il-bniedem iġibna konxju illi għandu natura unika u huwa wkoll reliġjuż. Il-bniedem huwa reliġjuż. Da sens ta' reliġjożità minn fejn ġaba? Teżisti kullum kien. Fost it-trubijiet tal-Amazon, fin New York, kullum kien. Bniedem għandu dak is-sens li jrid iqim, ovvjament. Għax għallek kamlu. Għallek kamlu. Alla wkoll tagħna dik il-kuxjenza li narfu tajb il-ħażin. Vera? Huwa tajb li tagħti karità. Huwa ħażin li tisraq. Mnejn ġibnihom dan raġunament illi l-koll qiegħed f'kull wieħed waħda minna. F'kull wieħed waħda minna. Ta' bilħaq ix-xhieda tal-univers taslinna ċar u b'konsistenza, imma x'ġara. L-umanità midimba tirreżisti din ix-xhieda, tirreżistija. Tirreżistija persistenza irraġunevoli u ingrata. Pawlu fil-Rumani wieħed, infatti, ipenġi is-sitwazzjoni tagħna llum il-ġurnata minkejja x-xhieda li qed jagħti Alla. Jgħid illi r-rabja tal-Alla se qed tkun murija mis-sema kontra kull ħażen u inġustizzja tal-bnedmin illi qed jissopprimu l-verità fl-inġustizzja. Dik il-verità li hija mifruxa ta' pezzeri waħda qudiemhom, mifruxa qudiemhom. Ma qegħdin jozzu għal isfel biex joħonquha, biex jifgawha. Iżommu l-verità fl-inġustizzja. Għaliex dak li hu magħruf dwar Alla huwa evidenti fihom, l-ewwel ħaġa huwa fihom, fil-kuxjenza tagħhom jafu. Għax Alla lilhom immanifestaħ, għax l-attribut inviżibbli tiegħu kemm is-seta dejjiema, kif ukoll in-natura divina tiegħu u rajna
mill-kwiekeb, l-lad innumerabli tagħhom. Is-seta talla illi ħalaqhom, dawn jidru distintivament mill-ħolqien tad-dinja, mill-bidunet ilhom jidru. Mifhuma mill-ħwejjeġ magħmula tant il-bnedmin huma bla skuża. Il-bnedmin huma bla skuża. Jekk xi ħadd jgħid ma nafx jeżistix Alla fl-aħħar mill-aħħar, jew jgħid żgur ma jeżistix. Huwa bla skuża biex wasal dik il-konklużjoni. Wasal bil-brekkunaġni bil-ħażen ta' moħħu għax qed jiġħad is-sewwa magħruf. Avolja kienu jafu l-Alla ma glorifikawx bħala Alla. Lanqas irringrazzjawh, iżda saru firħa fi ħsibijietom u qalbhom bla sens id-dalmet. Illum qed jiġri kif qal hawnhekk stess. Dawn in-nies jikklejmjaw li huma rrif fil-fatt huma boloħ. Għaliex qegħdin jinnegaw xi ħaġa li hija tant ovvja u evidenti qudiemna l-koll. Alla l-imbierek tkellem bl-emejl ta' jdejh imma tkellem ukoll permezz tal-Iskrittura Mqazza. Aktar minn hekk issa. David jitenna fil-glorja tal-qdusija u l-grazzja rikka talla illi jaf illi komunika magħna bl-Iskrittura Mqazza. Dak il-ktieb għażiż li aħna nsejħulu l-Bibja Mqazza u għal-messaġġ tal-ħallieq tagħna għalina l-koll. Mela, nistgħu nirraġunaw illi Alla tagħna ktieb kollu stampi. Muntanji u baħar u kwiekeb u dak l-istampi kulħadd jista' jifhimhom. Dak bħal kindergarten illi tifhem bl-istampi battu. Interessajtu għax l-istampi jiftehmu. Ma mbagħad hemm ktieb il ma fih stampi, ma fih messaġġ dirett. Dan huwa dan li David imbagħad ikompli jgħid il-liġi tas-sit, il-liġi it-Tora jew l-istruzzjoni it-tagħlim illi Alla tagħna. Alla ma telaqniex għal triqtna, ma telaqniex bħal l-erba fost il-ġimgħa imma ikkomunika magħna, irid jiggwidana, irid jgħallimna. U David jgħid il-liġi tas-sit hija perfetta, tikkonverti lir-ruħ. Il-liġi meta aħna naqraw l-Iskrittura, dik l-Iskrittura għandha seta' li ddawwarna lura lejn Alla b'indiema sinċira. Hija perfetta u tirrestawrana. Hija ċerta u tfornina b'sapjenza mis-sema, mhux b'erf tiegħi, imma bl-erf ta' Alla nnifsu. Il-Bibja fiha messaġġ sewwa, il-Bibja dejjem tagħlem is-sewwa, dejjem. U dejjem tagħlem il-verità. U hekk tferraħna għax hija safja għal kollox u tenni l-qalb. Il-praċetti tas-sit huma sewwa, iferħu l-qalb, aktar minn hekk il-kmandament tas-sit huwa pur u jiddawwa l-għajnejn. Għandna bżonn fl-istat midneb tagħna l-għajnejn tagħna jiddawlu. Nkun nafu r-realtà kif inhi eżattament. Il-Bibja allura turina l-istat midneb tagħna l-bnedmin, però tgħallimna wkoll it-triq tas-salvazzjoni. Twissina dwar id-destin tan-nies li jmutu mingħajr indiema. X'hemm jistennihom? Daqshekk ieħor tgħidilna x'tama għandhom in-nies ġusti illi għandhom relazzjoni ħajja mal-Alla. Thomas Watson kien pastor fis-seklu 17. Jgħidilna l-Iskritturi huma l-ġojjelli l-aktar rikki illi ħallina Kristu. Tul iż-żminijiet Satana u l-aġenti tiegħu irsistew biex jitfu d-dawl tal-kelma talla, iżda qatt ma rnexxielhom. Din hija evidenza ċara illi l-Bibja ingħatatilna mis-sema. U vera il għaliex kemm kien hemm attakki, għadu jkun hemm attakki fuq il-Bibja. Imma ħadd mu kapaċi jgħid mara hemm żball. Nistgħu nagħmluha fil-Koran, nistgħu nagħmlu ħafna kodba fil-bqija tal-kodba reliġjużi l-oħra, fil-Bibja. Il-Bibja għada intatta. Ħadd ma jista' jgħid hemm żball fiċ-ċar. Id-dottrini tagħha huma qaddisa, il-preċetti tal-Bibja jobbligawna hekk jgħid il-Mulej. Il-Bibja tindirizzana bl-awtorità tas-sema. Il-ġrajiet tagħhom vera.
Għamin, kem kienu jirredikolawna, jidu, dak il-dullufi ta' minnu, dik storja tajda l-tfal tal-kindergarten, vera? Illum il-ġurnata, ħadd m'għandu dubju, xjentisti, il-ġeoloġisti, illi darba kien hemm dulluvju mad-dinja kollha. U l-evidenza qiegħda hemm. Il-Grand Canyon, kollox. Il-ġrajiet tagħhom ma vera. Id-deċiżjonijiet tal-Bibja ma wkoll ma jinbidlux. Aqra l-Bibja u tiddaħħal f'relazzjoni, tiddaħħal fid-direzzjoni tal-erf, emmina biex tkun fis-sigurtà u prattika biex issir qaddis. Wild għażiż għal Alla. Fija dawl biex tidderġina l-Bibja. Ja ikel biex tmantni l-ruħna, ja faraġġ biex tinkoraġġina u tamlinna l-qalb, ja l-mappa għal-vjaġġatur, il-vjaġġatur li qiegħed jgħaddi minn dinja għal dik li ġejja. Minn belt il-Irda għal belt Sion ta' fuq. Il-Bibja hija mappa biex naslu bija. Hija il-ħatar tal-pellegrin, hija l-kumpass għal-pilota, hija x-xapla għas-soldat Kristjan. Il-Bibja tesebixxi il-karattru Kristjan. Alla x'tip ta' nies iridna nkunu, aqra l-Bibja u tkun taf. Fija il-ġenna hija restawrata. Qabel ma ngħatat il-Bibja, qabel ma writna l-Evanġelju dwar Sidna Ġesu, il-ġenna kienet magħluqa. Missa l-Iskrittura qed turina kif naslu. Is-sema huwa miftuħ għalina. Il-Bibja tammonina dwar l-infern. Twissina solennament dwar it-telfien tal-infern. Fija, aktar minn kollox niskopri l-Kristu li huwa s-suġġett grandjuż tagħha. Kristu huwa s-suġġett tal-Bibja. Meta ltaqa' ma' żewġ dixxipli huma sejrin lejn Emmaus wara l-qam mill-imwiet, beda jurihom fl-Iskritturi kollha il-ħwejjeġ li l-profeti kitbu dwaru fit-Testament il-Qadim. Kull ma tagħlem il-Bibja b'xi mod jew ieħor huwa dwar Ġesu Kristu. Illi fl-aħħar mill-aħħar kollox sar bih u xejn ma sar mingħajru milli sar. Ġifieri jekk qed tistaqsi min speċifikament ħoloq dak il-kwiekeb li tkellimna dwaru. Ġesu huwa l-aġent tal-ħolqien. Alla ħalaq kollox bih. Fil-Bibja naraw allura ir-rimedju għad-dnub kif il-ħaruf tal-Alla Ġesu Kristu tabba bid-dnubi u ġarru l-hemm. Biex hekk illum nista' ngħid jien għandi dnubieti maħfura. L-intenzjoni tal-Bibja hija dejjem għal-ġid tiegħi. It-tmiem tagħha huwa l-glorja tal-Alla. Il-messaġġ tagħha b'xi mod jew ieħor jigglorifika u jsebbaħ u jfaħħar il-Alla. Il-Bibja allura missa timlili l-memorja tikferna fuq il-qalb tiegħi u tiggwida r-riġlejn tiegħi. Ejju naqrawha bil-mod il-Bibja, aqra b'riflessjoni, aqra sikwit, aqra bit-talb, għaliex ingħatatilna għall-barka eterna tagħna. Il-Bibja tabbik b'responsabbiltà. Malli tibda taqra u tfittixha, ħassir bniedem aktar responsabbli quddiem Alla. Għax issa iltqajt mad-dawl. Ix-xhieda tal-Alla fl-univers twaslek biex tgħid hemm Alla. Imma x'relazzjoni għandek miegħu ma għandekx relazzjoni. Int mifruk minnu bid-dnubietek. Missa bil-Bibja quddiemek tista' tkun taf kif ninħeles mid-dnub, l-Iskrittura kollha ingħatat b'ispirazzjoni minn Alla u tiswa għat-tagħlim, għaċ-ċanfir, għall-korruzzjoni biex aħna wkoll nitħarġu f'għajxin ġust biex il-bniedem tal-Alla jkun perfett. Imrawwam għal kull emil tajjeb. Imma aktar minn hekk, il-Bibja ingħatat biex tarrafna triq tas-salvazzjoni li permezz tal-fidi fi Kristu Ġesu waħdu. Is-Salvatur tad-dinja. Minħabba fekk allura imisna nħobbu għall-Bibja. Iva. Imisna napprezzawha immensament wisq aktar mir-rikkezzi mondani jew mill-aqwa ikel. David jgħid il-liġijiet tal-Alla ta' mi jixtieqhom aktar mid-deb, iva aktar minn ħafna debfin. Oħla ukoll mill-għasel u l-tar tax-xhieda. Għalihom l-għasel da kienet ħanejdu hekk xi ħaġa delizzjuża,
xi ħaġa mixtieqa li jkollok dak id-daqsxejn għasel. Il-bibjekki illi tatik dik il-ħlewwa, tatik tissodisfarek ix-xewqat l-ifjen xewqat tiegħek. Il-Bibja wkoll ingħatatilna biex twissina. Aktar minn hekk bihom ġifi bil-liġi talla li l-sir tiegħek huwa mwissi u fiż-żamma tagħhom hemm premju kbir. Alla mhux biss irid jiġbidna lajħ, imma wkoll wedna li jekk aħna nimxu fedelment miegħu, iva jippremjana. Alla li huwa tant wera l-kobor tiegħu f'univers li huwa letteralment ma nafux fejn jispiċċa. Alla iwedna il-premju tiegħu. Il-Bibja allura tallimni inħobb il-Alla, naqdih, ingawdih issa u għal dejjem. Ħanimxu miegħu bħala ħabibu u l-ħbieb x'jagħmlu jitkellmu flimkien. Allura għan issa l-aħħar parti tas-Salm fejn David jindirizza direttament l-Alla u jitolbu quddiem din ix-xhieda ta' Alla fl-univers u fil-Bibja David jaf illi hemm id-dnub xi fixkel. U allura min kapaċi jifhem l-iżbalji tiegħu l-ewwel ħaġa, l-erruri tiegħu. Jitolbu lil Alla naddafni minn difetti moħbija. Għandna difetti moħbija? Difetti moħbija minn nies oħra. U għar minn hekk difetti moħbija minn nfusna, biss nafu li huma difetti fina. Biss nirrealizzaw. U David irid jiġi wiċċ imwiċċ mal-Alla, naddafni minn difetti moħbija, irid relazzjoni ħajja, trasparenti quddiem Alla. Quddiem Alla hekk majestus, hekk kbir, hekk ta' mħabba, hekk ta' glorja. Żomm lura wkoll il-sir tiegħek minn dnubiet ta' preżunzjoni. Iva, kultant nidimbu anke kontra l-kuxjenza tagħna. Kuxjenza tagħna tgħidilna mod vera wara nagħmlu mod ieħor. Dnubiet ta' preżunzjoni. Nafu s-sewwa u nagħmlu l-kontra. David qed illu żommni lura minn dawk it-tip ta' dnubiet. Tħallihomx jaħkmuni. Imbagħad jien se nkun blaħtija u se nkun imnaddaf minn trasgressjoni kbira. David jaf illi huwa Alla li jrid jilqgħu, huwa Alla illi jrid jagħtih merħba fiħdanu. Allura hawnhekk naraw illi Alla kellimna bl-univers, kellimna bil-Bibja mqazza. Però dik ix-xhieda rridu napplikaw għalina nfusna. Vera? Forsi impressjonajtu ruħkom meta tkellimkom 2 minuti fuq il-kwiekeb. U tajtu wow, possibbli. Però mbagħad ninsewha mill-ewwel dal-fatt, ninsewh mill-ewwel. Għalhekk ma qed napplikaw it-tarif li nirċievu għalina nfusna biex nibdlu r-rotta, biex nitlu f'direzzjoni ġdida, biex nitqazzu għal Alla. Il-David mela ara il-ħolqien madwaru, l-istampi illi Alla taħ madwaru, David ukoll ara l-iskrittura, ir-rivelazzjoni speċjali tagħha, u ir-reazzjoni tiegħu kienet mulej. Hemm bżonn nindem quddiemek, hemm bżonn illi nitnaddaf quddiemek. Ħalli l-kliem ta' fommi u l-meditazzjoni ta' qalbi ikunu aċċettabbli fil-vista tiegħek. Osit, blata tiegħi u feddej tiegħi. Il-David japprezza dik ir-rabta intima li hemm bejn l-iskrittura u t-talb. Fl-iskrittura Alla jkellimna, Alla jindirizzana, Alla jgħallimna. Fit-talb aħna nkellmuh lura. Aħna nirrelataw miegħu. Kull fejn insir konxju ta' Alla l-ħallieq, hemmhekk ir-rispons tiegħi għandu jkun illi jiena infaħħar lil-mulej. David quddiem din it-testimonjanza qawwija li Alla tagħna. Jarrex fih innifsu u jgħid jien allura ir-relazzjoni tiegħi mal-Alla kif inhi. Xtaq illi titjieb, illi jgħaddi l-qudiem, illi lil dan Alla majestus, Alla infinit fil-glorja, joġbu bħajtu. Immaġinaw, univers tant vast
u għedin nejxu fuq biċċa blata. Imma meravigliosament hija għażiża l-Alla. Għax hawnhekk Alla ħalaq il-bniedem u xbija tiegħu. U Alla jridna li aħna nirrelataw miegħu bħala ħbieb, bħala ulied adottivi tiegħu. Din hija dottrina illi Alla jagħtina, dottrina bil-emejjel tiegħu, Alla huwa kbir, Alla huwa intelligenti, Alla huwa għaref, hekk tgħidilna n-natura. Ma wkoll dottrina miktuba bl-iswed fuq l-abjad fil-Bibbja imqazza. Irridu bħal David nilqawha din ix-xhieda, nilqawha, però narfu wkoll bħal David illi dottrina illi nilqawha f'moħħna mhix biżżejjed. Trid tkun applikata, trid tkun dottrina illi tasal biex tibdilli l-imġiba tiegħi. Jekk hemm dottrina fostna l-insara illi jmissna naqblu fuqha u naqblu fuqha din. Hija din. Illi id-dottrina waħda ma tiswix. Illi titgħallem tagħlim bibliku u tieqaf hemm ma jiswilek xejn. Dak it-tagħlim ħadmu. Dak it-tagħlim għejx fid-dawl tiegħu. Huma dottrini emnuti u obduti. Dottrini emnuti u obduti. Dik storja oħra mbagħad. Ħanżomm moħħi illi it-teoloġija, t-tagħlim li Alla tani dwar innifsu fil-Bibbja, dak imessu iwassalni għal ubbidjenza grata lejn Alla u biex il-qalb tiegħi tifraħ, titenna, tigglorifikaħ u tfaħru kull ħin u kull moment. Ftakru l-aħwa. Fil-Bibbja, ix-xhieda tal-Alla, il-Bibbja fija insibu l-Kristu. Ġilormu illi kien qaleb il-Bibbja għal-Latin, il-Vulgata, qal il-Bibbja hija l-bennina illi fija nsibu l-Kristu. Jekk trid illi inti ma' mewtek tkun milquh fil-glura tal-ġenna, hemm bżonn tara fil-Kristu. Hemm bżonn tirrikorri għandu. Tmur għandu biex u inatfek minn dnubietek. Bħalma talbu David hawnhekk. Naddafni minn difetti moħbija. Li tkun ċivili u edukat u li tiskansa li tħol ħabs mhux biżżejjed. Li ma tiskirx bl-imbit mhux biżżejjed. Tkun mimli bl-ispirtu wkoll. Li ma tagħmilx il-ħaża mhux biżżejjed. Trid titgħallem tagħmel it-tajjeb. Dik hija l-mogħdija tal-indiema illi huwa Kristu li jagħtihilna dil-mogħdija. Huwa Kristu illi jeħlisna mill-għada b'Alla, mill-kundanna tal-infern ġifieri, u wkoll kapaċi wkoll inaddafna u għat-tabib tar-ruħ mod ilna. Bis-sempliċi rieda tiegħu Alla liben ħalaq il-kosmos, ħalaq dak il-kwiekeb kollha. Bis-sempliċi rieda tiegħu. La sforza la xejn, bis-sempliċi rieda tiegħu ħajkun id-dawl. U kien id-dawl. Vera? Għandna r-rakkont sħiħ tal-ħolqien fil-Ġenesi 1. Bir-rieda tiegħu liben ħalaq is-smewt u l-art, però kellu jkun bit-tixrid ta' demmu illi jirrestawrana għalih innifsu. Mur il-Kalvarju ħares lejn Ġesu mislub, issa imqajjem il-mewt u glorifikat fuq l-eminja tal-missier. U kapaċi isalvak. Kapaċi isalva għal kollox id-dawk li permezz tiegħu jersqu lejn Alla. Dawk li jafu xi ġifieri li tkun maħfur, ovvjament għandhom għalfejn ringrazzjaw Alla. Ma dawk li għadhom ċaqlem buta jew ma jafux, jew żgur mhux maħfura, din hija l-opportunità. Alla li kellimna u għadu jkellimna, iridek tmur lura għandu. Dak huwa l-kmand tiegħu. Duru lejja, truf kollha tal-art u tkunu salvati għax jien Alla. U m'hemmx ieħor ħlifi. Amen.